Il-Prim Ministru Robert Abela nawgura proġett ta' investiment li sar fil-kumpless ta' Bay Street f'Paċeville. Dan huwa investiment ta' 14 miljun euro li sar waqt pandemija. Il-Prim Ministru li flimkien miegħu kien hemm il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo faħħar il-bżolija u laqal tal-imprenditur Malti li wera reżiljenza li ma bħala waqt pandemija li ġambet sfidi bla preċedent. Il-Prim Ministru Robert Abela ra l-proġett ta' modernizzar li sar matul dawn l-aħħar 15 xahar u li se joffri 28 stabilment tan negozju ġdid. Il-Prim Ministru remarka li meta l-ġimgħa l-oħra ppreżenta l-istrateġija ekonomika l-10 snin li ġejjin kien spjega kif wara snin fejn ħdimna biex nilħqu l-medja issa rridu mmorru għall-eċċellenza. Il-Prim Ministru Robert Abela qal jinsab imħeġġeġ mill-kuraġġ li qed jagħti s-settur privat u li ma jaqta' qalbu qatt. Il-Prim Ministru nnota kif permezz tal-Covid Wage Supplement pakketti finanzjarji li jolqtu s-settur turistiku u l-iskema tal-vouchers servow bħala spalla n-negozji biex qatt ma tħallew waħedhom. Għalli forsi kien hemm min beża li f'kumpless bħal Bay Street se nkunu qed nitkellmu fuq kemm ħwienet se jniżlu x-xater darba l dejjem, iżda f'dan il-każ min niżżel ix-xater għamel dan għal ftit ġimgħat biex jinvesti minflok illum qegħdin hawn ninawguraw investiment ġdid. Il-Ministru Clayton Bartolo tkellem dwar kif dan l-investiment huwa prova ċara ta' kemm minkejja żminijiet ta' sfida li għaddejjin minnhom, is-settur tal-ospitalità baqa' reżiljenti u kompla investi biex il-prodott turistiku dejjem ikun aħjar. Minnaħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Grupp Bay Street Albert Galea qal li dan l-investiment ta' modernizzar sar konġunt bejn l-istabbilimenti kif ukoll mill-grupp innifsu. Qal li permezz ta' dan l-investiment Bay Street qed isir destinazzjoni għall-familja kollha b'ditti u ristoranti ġodda flimkien ma' parkeġ ġdid li jesa' 230 vettura. Saħaq li l-grupp jinsab fiduċjuż li kemm bil-konsum lokali kif ukoll bit-turisti li qegħdin jiżdiedu ta' kuljum għandu jkollna sajf tajjeb li jservi bħala bażi b'saħħitha għar-ritorn lejn in-normalità.